Il-Pulizija arrestat mill-ġdid 2 mill-4 persuni li l-4 wara nofsinhar ingħataw il-police bail brabta mad-disgrazzja li seħħet it-tnejn li għadda li fija nqatlet Mirjam Paċ ta' 54 sena mill-Ħamrun. F'aġġornament il-Pulizija żiedet tgħid li fl-aħħar ħin ukoll iż-żewġ persuni li kienu arrestati tlieta ġew rilaxxati fuq police bail. Żiedet tgħid li s-sitt persuni msemmija għadhom qed jgħinu b'mod attiv l-investigazzjonijiet tal-Pulizija u fl-inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ikkonfermaw li l-Pulizija komplet tinvestiga dan il-każ bla waqfien. Ingħad li l-persuni li fl-aħħar sigħat ġew mitkellma mill-Pulizija brabta ma' din it-traċedja qalu li l-Pulizija li ma kinux qegħdin jiskafaw fis-sit li jmiss mal-binja tal-familja Paċ. Sorsi li tkellmu mal-ġurnal The Times qalu li waqt l-interrogazzjoni tagħhom dawk arrestati qalu li l-ħaddiema kienu qegħdin ineħħu saffi ta' ħamrija u terrapien. Madankollu l-investigaturi sabu makkinarju apposta li jintuża l-iskavar fosthom biċċa għodda li tintuża tħaffir. Żidu jgħidu li l-Pulizija ma jistgħux jistabbilixxu jekk ix-xogħlijiet li kienu għaddejjin jikstrux il-liġijiet qabel ma titneħħa l-massa kbira ta' debri li għatem fuq il-post. Dan biex l-investigaturi jkunu jistgħu jeżaminaw is-sit u jistabbilixxu l-fatti. U għazit jgħid li fl-aħħar sigħat il-Pulizija ħadet l-aħħar stqarrijiet ta' 6 persuni arrestati, madankollu tenna li biex jiġi determinat x'wassal għal waqgħa tad-dar jeħtieġ li ssir analiżi minn esperti tal-bini kemm tad-dar imġarfa u kemm tas-sit li fih kienu għaddejjin ix-xogħlijiet. L-istess sors qal li l-investigaturi għandhom it-teorija tagħhom ta' x'seta' wassal għal dan l-inċident. Madankollu f'dan l-istadju bikri tal-investigazzjonijiet qalu li din l-ipotezi trid tiġi analizzata aktar fid-dettall. Żidu jgħidu li waħda mill-possibiltajiet li setet waslet għat-tiġrif tad-dar kienet it-tneħħija ta' xi arkati taħt id-dar tal-familja Paċ. Madankollu ngħid li hemm fehmiet kontrastanti dwar dan. L-istess sorsi qalu li dan il-każ mhux ċar daqskemm wieħed jista' jaħseb u li f'dan l-istadju l-Pulizija trid taċċerta l-fatti kollha. Is-sit fil-Ħamrun għadu magħluq minħabba l-investigazzjonijiet tal-Pulizija u inkjesta separata li għaddejja mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.